F'Malta bħalissa mhux biss hawn l-attur Tom Hanks imma wkoll l-attur Taljan Raoul Bova li hu popolari ferm mal-udjenza Maltija li segwi t-televiżjoni Taljana. Raoul Bova jinsab f'pajjiżna biex jużem f'4 episodji mis-sensiela Come un Delfino li xandar fuq il-Kanale 5. Bova wasal f'pajjiżna nhar is-Sibt li għadda u matul il-jum ta' tnej żar il-faċilitajiet sportivi tal-Assoċjazzjoni tal-Futbol Maltija l-MFA. Dan għaliex nhar il-ġimgħa se jkunu qed jinġibdu xeni fiż-żona tal-VIP, fid-dressing rooms u fil-parkeġġ tal-Istadium Nazzjonali f'Taqali. Matul il-ġbit ta' dawn ix-xeni, iż-żona tal-istadium se tingħalaq traffiku. One News jinsab informat li t-taħdidiet bejn l-MFA u l-kumpanija Latina Pictures kienu ilhom għaddejja għal dawn l-aħħar xahrejn. Is-sensiela televiżiva Come un Delfino diġà bdiet tixxandar fuq Kanale 5 u diġà kisbet suċċess kbir. Il-film jitratta l-istorja ta' Alessandro, ċampjon tal-awm, li kellu jabbanduna l-karriera sportiva meta kien fl-aqwa tiegħu minħabba problemi ta' saħħa. Raoul Bova, li ta' żgħira kien jipprattika l-isports tal-awm, jinterpreta l-parti prinċipali f'din is-sensiela.